24 sija wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ppubblika rapport sieħ ta' Igrant, issa l-poplu qed jifhem aktar ix-xibka ta' korruzzjoni li nibtet 6 snin u nofs ilu. Waqt messaġġ fuq Net Television, Adrian Delija nnota li r-rapport jikxef ħafna aktar minn dik il-parti tal-konklużjonijiet li kienu ppubblikati b'mod selettiv minn Gvern Laburista. Llum nafu illi kien hemm attività korrotta oħra illi kellha tiġi investigata mill-Pulizija fuq Keith Kembri, il-Chief of Staff ta' Joseph Muscat, il-Ministru Konrad Mizzi, l-accountants ta' Nexabiti u oħrajn li jaħdmu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ġewwa Kastilja. Muscat, il-Ministri tiegħu u l-Avukat Ġenerali kienu jafu b'dan ir-rapport u żammewh mistur. Ir-rapport Igrant imur ħafna lil mill-kumpanija Igrant biss u jikxef kobob ġodda ta' kriminalità u korruzzjoni minn nies fl-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja u dawk l-istess nies imsemmija f'dawn il-każi. Għatti xibka ta' korruzzjoni li nibtet u kibret fl-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. Fisem l-Oppożizzjoni qed nitlob l-ewwel minnu fih l-Avukat Ġenerali għandu jirreżenja minn din il-karika. U t-tieni jekk ma jirreżenjax hu qed nistenna illi l-grupp parlamentari Laburista b'mod partikolari l-kontestanti għal-kariga ta' Prim Ministru Laburista jiddikjaraw li huma ser ikunu qed jieħdu l-passi kollha neċessarji biex jitkeċċa minnu fih l-Avukat Ġenerali mill-kariga tiegħu. L-istess waqt Adrian Delija ddikjara li l-grupp parlamentari Laburista huwa mmexxi minn Prim Ministru li ma baqalu l-ebda awtorità morali biex imexxi pajjiżna, tant li fil-Parlament Ewropew anke s-soċjalisti kkundannaw lill-iktar gvern korrott f'pajjiżna.